Fid-diskors tiegħu fir-Rialto f'Bormla, il-Prim Ministru Robert Abela tkellem dwar il-kisba li pajjiżna għamel f'allokazzjoni rekord ta' fondi Ewropej għas-7 snin li ġejjin u stqarr li n-negozjati kienu diffiċli għaliex seta' jagħti l-każ li s-suċċess ta' pajjiżna jaħdem kontrina u dan ma seta' qatt jaċċettah. Spjega kif kellhom isiru riformi kbar fuq is-saltna tad-dritt f'pajjiżna biex fin-negozjati pajjiżna seta' jidħol buċċu minn quddiem. Kellna suċċess prinċipalment għaliex il-mod ta' kif pajjiżi barranin, ta' kif il-Kummissjoni Ewropea, ta' kif il-Kunsill Ewropew illum qiegħed iħares lejn pajjiżna juri kemm verament huma jemmnu li pajjiżna għamel il-bidliet kollha illi kellu bżonn u llum tara l-pożittività li biha qegħdin iħarsu lejn pajjiżna. Fuq ir-riformi dwar is-saltna tad-dritt f'pajjiżna innota kif biex ikunu implementati l-proposti li anke l-Oppożizzjoni ilha xhur tħanbaq dwarhom nhar l-erbgħa mistenni jittieħed vot fil-Parlament li għalih hemm bżonn il-qbil ta' 2/3 tal-Kamra sabiex isiru dawn ir-riformi. Il-Prim Ministru stqarr li sal-lum għadu mhux magħruf kif ser jivvutaw id-deputati tal-Oppożizzjoni u appella lil kap tal-Oppożizzjoni sabiex ma jkunx ma' min irid idaħħal il-pajjiżna ġo ħajt, iżda jivvota favur riformi li hemm qbil dwarhom mill-istituzzjonijiet Ewropej u l-approvazzjoni tal-Kummissjoni Venezja. Fi kliemu jekk jażel li jaħdem kontra pajjiżna, il-poplu ma jaħfirlu qatt. Jew jekk se tkunx inti parti minn klikka ta' persuni oħrajn illi wara xhur jgħidulna li rridu dawn l-emendi, meta aħna ressaqna u ħdimna fuq dal-emendi, illum jinsabu fl-aħħar stadju, jekk inti trid tkun parti minn proċess li bih tkisser dak li bħala pajjiż irnexxilna nagħmlu. Jekk intom se tkunu fuq in-naħa ta' tkissir, niżgurakom li dal-pajjiż ma jaħfirilkom qatt. Il-Prim Ministru stqarr li fil-waqt li pajjiżi oħra qed jaraw żieda fil-livelli ta' qatt wara l-pandemija, pajjiżna ħoloq madwar 4,000 impjieg ġdid. Innota wkoll il-klassifikazzjoni pożittiva li pajjiżna ingħata mill-Aġenzija tal-Kreditu DBRS. F'pajjiżi oħrajn għexieren ta' eluf ta' impjiegi li qegħdin jintilfu. F'pajjiżna l-aħħar 5 ġimgħat jonqsu in-nies jirreġistraw u jinħoloq 4,000 impjieg ġdid. 4,000 impjieg ġdid. Fuq it-test tal-Manival il-Prim Ministru stqarr li f'Ġunju li ġej il-Gvern ser imur quddiem il-poplu b'riżultati konkreti. Dan minkejja li l-għeruq tal-problemi ġew indikati fis-sena 2012. Fuq il-problema tal-immigrazzjoni illegali qal li huwa jifhem is-sentiment tan-nies, spjega kif fl-aħħar jiem il-forzi tal-kosta Libjana interċettaw madwar 5,500 immigrant li kienu fi triqithom lejn pajjiżna jew lejn Lampedusa. Il-Prim Ministru wiegħed li l-Gvern ser ikompli jaħdem fuq din il-problema u jara li żdied il-preżenza tal-Pulizija fit-toroq l-aktar milquta.